L-awtoritajiet Maltin irrifjutaw li f'pajjiżna jidħol bastiment li fuqu kellu persuni b'sintomi simili għal dawk ta' xi ħadd infettat bil-virus tal-Ebola. Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva l-pożizzjoni ta' Malta bħala legalment u moralment korretta. Kien nerba filgħaxija li l-kaptan tal-bastiment kummerċjali Western Copenhagen għamel kuntatt mal-awtoritajiet Maltin u talab li jidħol Malta. Dan minħabba li persuna minn fost l-ekwipaġġ kienet ma tiflax. Għalkemm One News huwa infurmat li l-ewwel kuntatt sar mal-awtoritajiet Alġerini nhar it-Tnejn. Dawn għadu lil kaptan biex jagħti tip ta' trattament il-pazjent u jidħol fil-port jekk jibqa' ma jfieqx. Meta jumejn wara sar kuntatt mal-awtoritajiet Maltin il-bastiment kien 40 mil bogħod minn Sqallija u 83 mil bogħod minn Malta. Il-bastiment irreġistrat Hong Kong telaq minn Ginea b'21 persuna abbord fit-8 ta' Settembru u d-destinazzjoni kienet l-Ukrajna. Il-Ginea huwa pajjiż fejn daħlet sew il-marda tal-Ebola. Għalhekk l-awtoritajiet Maltin insistew mal-kaptan li jkunu jafu is-sintomi li kien qiegħed ibati minnhom dan il-pazjent. Imqabla mal-case definition tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa, is-sintomi tal-pazjent kienu jikkorrispondu ma' każ ta' Ebola. Għaldaqstant ittieħdet id-deċiżjoni li l-bastiment ma jidħolx Malta. Il-pazjent huwa Filippin u l-kuntatt mal-bastiment kien wieħed telefoniku il-ħin kollu. Saħansitra patrol boat tal-Forzi Armati ta' Malta issorviljat iż-żona biex tara li fl-ebda ħin mal-vapur jidħol fl-ibħra Maltin. Il-vapur baqa' tiela lejn Sqallija u eventwalment kompla bir-rotta lejn l-Ukrajna. F'waqt li mal-ħin irriżulta li kien hemm persuna oħra li setet kienet infettata. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li din id-deċiżjoni ttieħdet wara parir legali tal-Avukat Ġenerali u spjega kif il-konvenzjonijiet internazzjonali jgħidu li għandu jkun hemm eċċezzjonijiet għall-għajnuna umanitarja jekk din titfa' riskju fuq is-sistemi ta' saħħa jew sigurtà tal-pajjiż. Meta kienet jitkellem dwar l-aspett morali tal-każ, Joseph Muscat qal li l-Gvern għandu dmir li jara li ma jkunx hemm pressjoni mhux meħtieġa fuq is-sistemi tas-saħħa ta' pajjiżna u ma jipperikolax pajjiż sħiħ. Il-Prim Ministru Joseph Muscat żamm il-kap tal-Oppożizzjoni marraf bl-iżviluppi li kienu qegħdin iseħħu b'rabta ma' dan il-każ.